Merħba għal din it-8 video lezzjoni fis-sensiela. Din id-darba se nitkellmu dwar l-użu tal-find and replace għal virgoletti, dawk doppji u dawk singoli. Il-find and replace nistgħu nużawha mal-virgoletti fil-każijiet fejn il-klijent jibgħat li dokument ittajpjat lest imma l-virgoletti u l-apostrofu fih huma dritti u jkun hemm bżonn nagħmluhom jidhru jiftħu u jagħlqu. Ġeneralment għall-istampar ikunu jidhru aktar professjonali meta jkunu hekk. Ħalli ntellaw dokument ta' prova biex inkunu nistgħu nifhmu aħjar. Kif qed naraw, f'dan id-dokument il-virgoletti kollha jidhru dritti, kemm dawk doppji u kemm dawk singoli. Biex nibdew il-proċedura ta' tibdil għal virgoletti li jiftħu u li jagħlqu, l-ewwel hemm bżonn niċċekkjaw setting fil-Word. Il-Word isejjaħ dawn it-tipi ta' virgoletti smart quotes għax kapaċi jiftħu u jagħlqu awtomatikament mingħajr ma jkollok bżonn tiċċekkjahom int waħda waħda. Għalkemm jidhru intelligenti nafu li l-Malti jista' jdaħħalhom fil-but xorta waħda jekk ma noqogħdux attenti, speċjalment fejn jidħol l-apostrofu. Ħalli nissettjaw il-Word biex juża l-smart quotes. Mela, immorru fuq File u nażlu Options li tinsab isfel net. Minn hawn immorru fuq Proofing li tinsab fuq ix-xellug u nikklikjaw il-buttuna Autocorrect Options. B'din nistgħu nissettjaw il-Word biex tirranġa awtomatikament xi affarijiet li nista' nittajpja fosthom żbalji komuni tal-ortografija u fil-każ tagħna id-dera tal-virgoletti. Mill-ħafna tabelli li għandna hawn irridu mmorru fuq 2 partikolari. Nikklikjaw l-ewwel fuq Auto Format. Fis-sezzjoni tar-Replace, l-ewwel għażla hija Straight Quotes with Smart Quotes. Din ġeneralment tkun diġà ttikkjata awtomatikament, jekk mhijiex nittikjawha issa. Issa immorru fuq it-tabella Auto Format as you type. L-istess għażla hawnhekk insibuha fuq net tal-lista. L-istess nara li Straight Quotes with Smart Quotes tkun ittikjata. Nikklikja OK u OK biex noħorġu mill-options. Bekk issa l-Word hija ssettjata biex kull meta nittajpja l-virgoletti jew l-apostrofu, dawn se jidhru jiftħu jew jagħlqu awtomatikament skont il-bżonn. Dan jiġri f'dokumenti ġodda, imma għal dokumenti li diġà jeżistu se jkollna bżonn nużaw il-Find and Replace. Din se tkun aktar faċli milli tidher. Ħalli nħarsu ftit lejn dan id-dokument biex naraw każijiet differenti. Mela, fl-ewwel żewġ punti li għandna hawnhekk għandna fil-ewwel sentenza hemm virgoletti doppji u fit-tieni sentenza hemm il-virgoletti singoli. Issa, virgoletti singoli jaħdmu wkoll bħala l-apostrofu, pereżempju fejn għandi id-dar ta' Pinu hawnhekk qed nuża l-istess simbolu jiena imma minflok qed iservi ta' virgoletta singola qed iservi ta' apostrofu. L-apostrofu fil-Malti tista' ssibu wkoll quddiem il-partiċella lill-imqassra bħal meta ngħidu l-hawn u l-in. U hawnhekk ikollna problema żgħira. Issa naraw iktar il quddiem. Fil-każ ta' virgoletti singoli li jservu ta' apostrofu, hemm bżonn noqogħdu attenti kif il-Word jippreżenta dawn id-dokumenti. Ta' min jinnota wkoll li mal-inbidlu il-virgoletti bil-Find and Replace huwa importanti li ma nużax żewġ virgoletti singoli minflok waħda doppja għaliex inkella l-effett jista' jkun differenti, jista' joħroġ li differenti. Fil-każ ta' hawnhekk fl-ewwel eżempju qed nara żewġ virgoletti doppji. Hawnhekk fil-fatt m'għandniex żewġ virgoletti doppji, għandna 4 virgoletti singoli.
imma l-effett jista' jkun differenti għalkemm qed jidhru l-istess, speċjalment jekk nużaw l-smart quotes li naturalment se jidhru differenti. Mela, nibdew billi nbidlu l-virgoletti doppji. Nikklikja fil-bidu tad-dokument u mbagħad immur fuq Home u Replace fuq il-lemin biex niftaħ il-Find and Replace bħas-soltu. Issa, fuq nittajpja il-virgoletti doppji li nsib fuq it-tast tan-numru 2 bħalma għandi f'din l-istampa li għandi hawn fuq ix-xelluk. Fir-Replace with, u din hija importanti issa, nerġa' nittajpja l-istess virgoletti doppji li għandi fuq l-istess tast. Jiġux miftuħin jew magħluqin fid-dokument se joħossib il-programm innifsu. Aħna m'għandna bżonn nagħmlu xejn aktar. Mela, nikklikjaw Replace all. Qed jgħidli li sab li 8. Mela, issa nista' nara li għandi il-virgoletti doppji jiftħu u jgħalqu kif suppost kemm f'dan il-każ u anke f'dan il-każ li għandi hawnhekk. Naturalment, nista' nagħmel l-istess ħaġa bil-virgoletti singoli. Imma mbagħad ikollna bżonn nirranġaw xi ħaġa aħna manwalment. Mela, nerġgħu mmorru fuq il-Find and Replace. Issa, fil-Find What nittajpja l-apostrofu li għandi taħt is-simbolu tal-et. Bħalma għandi fl-istampa fuq il-lemina u isfel. Replace with nerġa' nagħmel l-istess apostrofu. Se jkolli l-istess effett bħalma kelli fil-virgoletti doppji. Mela, nikklikjaw ir-Replace all u naraw x'effetti oħra saru. Sab li 17 il-każ. Mela, hawnhekk naraw li l-apostrofu tal-partiċella ta' fit-tielet sentenza jidher tajjeb. Dan għaliex jinsab fl-aħħar tal-kelma u l-word ipoġġi virgoletta li tagħlaq li tidher bħala apostrofu. Imma fir-raba' sentenza hawn nistgħu naraw li l-apostrofu li rrid quddiem il-partiċella lil mhuwiex tajjeb u qed jidher il-kontra. Dan għaliex il-virgoletta ġiet qabel il-kelma u l-word jaħseb li hawn il-ftuħ ta' kwotazzjoni. Bl-istess mod hemm anki spazju qudiemha. Allura l-word dik hija sinjal li l-virgoletta li jmiss hija waħda li tiftaħ. Bl-istess mod ninnotaw li hawnhekk ġrali l-istess fejn għandi l-virgoletti doppji, it-tieni part ta' virgoletti jidher jiftaħ mhux jagħlaq għax hemm spazju quddiem. Din il-problema jkollna nsolvuha manwalment hekk. Nista' nagħlaq il-Find and Replace issa u nirranġa l-apostrofu tal-partiċella lil. Mela, impoġġi l-cursor quddiem il-virgoletta il-ħażina li rrid inbiddel biex tiġi tidher bħala apostrofu. U nittajpja apostrofu ieħor warajha. Dan issa se jiġi qed jidher jagħlaq kif suppost. Mela issa immexxu l-cursor quddiem il-virgoletta il-ħażina u inħassara billi nafas il-backspace. Kif qed naraw, il-virgoletta li għamilna wara dik li qed tidher bħala apostrofu baqgħet hekk, il-word ma biddilix. Nista' nagħmel l-istess ħaġa għall virgoletta l-oħra li għandi f'din is-sentenza. Mela, nittajpja apostrofu ieħor warajha
immexxi l-cursor wara il-virgoletta il-ħażina u nafas il-backspace. Mod biex tagħmel dan tajjeb mal-ewwel huwa li waqt li qed tittajpja l-virgoletta tafas il-virgoletta mat-tast CTRL darbtejn wara xulxin. Il-virgoletta tidher darba biss, imma tidher mill-ewwel li tagħlaq. Mela, fil-lezzjoni li jmiss se nagħtu ħarsa lejn in-non-breaking hyphen, għodda li nistgħu nsibuha utli speċjalment għall-Malti u ħanaraw ukoll kif nistgħu nimmaniġġawh bil-find and replace.